Fil-bidu ta' ġimgħa ġdida daħlet fis-seħħ miżura li se tagħti sa massimu ta' 1,000 euro lil dawk il-persuni li jaddottaw minn Malta stess. B'hekk il-Ministeru għall-Familja, il-Ġustizzja Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal irnexxielu jwettaq 90% tal-wediet imħabbra matul il-baġġet għal din is-sena. Dan it-tragward importanti ntlaħaq fl-istess ħin li l-Ministeru irnexxielu jwettaq aktar minn 90% tal-miżuri tal-manifest elettorali. Dan kollu tħabbar mill-Ministru Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Gargur bit-tema Gvern għan-nies, fejn sqar li din il-miżura ta' adozzjoni lokali trid tiġi kkunsidrata id fit mad diversi emendi fil-liġi li rnexxielhom jiffaċilitaw l-adozzjoni lokali. Fil-fatt huwa maħsub li fix-xhur li ġejjin potenzjalment jiġu adottati 90 tifel u tifla. Il-Ministru temm l-intervent tiegħu jgħid li dan it-tibdil legali mhux ser jieqaf għal kollox, bilan li dawk it-tfal li jkunu jistgħu jiġu adottati ikunu jistgħu jagħmlu dan faċilment. Illum qegħdin indaħlu fis-seħħ grant għal dawk li adottaw lokalment massimu ta' 1,000 euro biex ngħinu fl-ispejjeż. Konvint li mhumiex il-flus, il-motiv, sew għal min jinfostira sew għal min jaddotta, imma aħna qegħdin hemm ukoll biex nagħtu daqqatik biex inkunu man-nies, gvern tan-nies f'kull momenti kollha fejn hemm bżonn l-għajnuna tagħna. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti spjega li din lotja ta' 1,000 euro ser ittaffi d-daqqa tal-ispejjeż legali għal dawk il-persuni li adottaw lokalment. L-ispejjeż tal-qorti ġifieri tar-reġistru dawk l-ispejjeż legali li jridu jsiru l-kuntrattu hekk alla fin jispiċċaw jkunu ħarġu l-flus mill-but u jirrikavawhom, joħduhom lura permezz ta' din lotja. Huwa tkellem ukoll fuq lotja ta' għajnuna li tingħata lil dawk li jsifru barra minn xtutna biex jaddottaw. Qal li tul dawn l-aħħar 4 snin 84 koppja u 7 persuni weħidhom bejniethom adottaw 115 tifel u tifla u dawn kollettivament ingħataw ftit inqas minn 1,000,000 euro f'għotja ta' għajnuna.